Il-Gvern issa ilu xhur li fittex lil Stewart Healthcare fl-arbitraġġ internazzjonali wara li l-kumpanija naqset milli tonora obbligi kontrattwali kif ikkonfermat anke fis-sentenza li tat il-Qorti tal-Appell dwar il-konċessjoni ta' 3 sptarijiet it-tnejn filgħodu. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna dan waqt li l-Gvern talab li jsir dibattitu fil-Parlament wara sentenza mill-Qorti tal-Appell. Il-Prim Ministru espona l-gideb jew in-nuqqas tarfin tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech meta allega li ma tieħdet l-ebda Fil-fatt il-Gvern fittex lil dak li kien il-konċessarju quddiem l-International Chamber of Commerce u saħansitra rebaħ l-ewwel stadju tal-proċeduri. Qed jgħidilna biex nagħmlu xi ħaġa għaliex il-Gvern għadu m'għamel ebda azzjoni legali kontra Stewart. Jiddispjaċini nuża l-kelma mekk gidba. Gidba għaliex għal darb'oħra fid-29 ta' Marzu Stewart ikkontestaw lill-Gvern f'arbitraġġ internazzjonali talli ħadnilhom lura l-isptarijiet, dik id-deċiżjoni li daħlet fis-seħħ inizjajniha f'Marzu u daħlet fis-seħħ fl-4 ta' April, u aħna fl-istess kuntest tal-arbitraġġ internazzjonali fittixna wkoll lil Stewart għal dak li nippretendu illi huwa tal-poplu Malti. Mela ma jiġix il-kap tal-Oppożizzjoni u jgħid li ma għamilna xejn għax ngħidlu jew ma tafx x'għamilna u ma kontx qiegħed issegwi x'għamilna, jew qed tipprova tisvija lil poplu. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru appella lil kap tal-Oppożizzjoni biex bħalu juri l-interess nazzjonali u jappoġġja lil Gvern quddiem il-kawża tal-arbitraġġ internazzjonali. Meta spjega l-fatt il-Prim Ministru qal il-Gvern għamel dik imsejħa control step-in li tfisser li l-Gvern u l-awtoritajiet tas-saħħa kellhom il-kontroll assolut ta' 3 sptarijiet, jiġifieri l-Isptar Caring Grech, l-Isptar San Luqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Hawnhekk Dr. Abela spjega wkoll x'għamel il-Gvern meta kien hemm numru ta' appelli wara s-sentenza tal-ewwel qorti fi frar li għadda. Meta daħlu l-appelli, daħħalna mill-ewwel talba biex il-Qorti tal-Appell tisma' l-appelli b'urġenza. Xi ħaġa li m'għamel ebda ħadd ieħor, kien biss il-Gvern illi daħħal talba biex il-Qorti tal-Appell tisma' l-appell b'urġenza kif fil-fatt il-Qorti tal-Appell iddeċidiet li tagħmel nebbaħna l-interess nazzjonali kif ukoll illi dil-kwistjoni għalmenu mill-att tal-qrati lokali tingħalaq b'mod definittiv, mhux biss dik it-talba biex jinstema' l-appell b'urġenza ġiet milquha, imma saħansitra min-naħa ta' Gvern daħħalna 10 atti f'dik il-kawża, jiġifieri 10 atti proċedurali, 10 dokumenti bil-miktub illi kollha iddefendejna d-deċiżjoni tal-ewwel qorti u xtaqt niċċara ħafna dan il-punt għax prova b'xi mod jiżvija l-kap tal-Oppożizzjoni dwar x'pożizzjoni ttieħdet fl-2018, aħna ddefendejna il-pożizzjoni tal-ewwel qorti. Aħna konna ċari ma' Stewart Healthcare biex jonoraw l-obbligi kontrattwali kollha, irrimarka l-Prim Ministru u jispjega l-ħidma tal-Gvern immexxi minnu. Sostna li anke meta Stewart talbu żjed flus biex joffru servizz mediku, it-tweġiba tal-Gvern kienet ċara. Tafu x'żarbun tħalltu għalih u ċenteżmu ieħor ma tieħdux, spjega il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru semma li meta l-Gvern ħafidejh il-kontroll ta' dawn l-isptarijiet ma kienx hemm interruzzjoni fis-servizz ta' eċċellenza li jingħata u ngħata s-serħan tal-moħħ dwar l-impjieg ta' dawk li jaħdmu f'dawn l-isptarijiet. Dr. Abela nnota li dik id-differenza bejn Gvern Laburista u l-Partit Nazzjonalista meta kien fil-Gvern, hekk kif hu biss il-Partit Laburista fil-Gvern li jagħti l-garanzija tal-impjiegi lil ħaddiema. F'dan id-diskors fil-Parlament Dr. Abela semma l-viżjoni tal-Gvern immexxi minnu dwar is-servizz tas-saħħa kien f'dawn l-isptarijiet u anke lilin. Hawnhekk semma kif Għawdex għadu kemm jiġi inawgurat ċentru tad-dentistrija, aktar investimenti fl-isptar tal-onkoloġija u semma s-servizz ġdid li pazjenti bil-kanċer qed jingħataw il-kura mid-djar tagħhom fost l-oħrajn. Il-Prim Ministru semma kif l-Isptar Ġenerali tal-Gżira Awċija hemm it-tender tal-MRI miftuħ li se jkun qed jitwettaq. Nistgħu nsostnu dawn l-investi li għamilna għaliex l-ewwel qed inħossu għan-nies. Inħarsu lejn is-servizz tas-saħħa bħala wieħed li huwa kruċjali li jibqa' b'saħħtu u nafu wkoll li minn barra l-investiment infrastrutturali. L-investiment fl-apparat, l-investiment fit-teknoloġija irridu ninvestu wkoll fin-nies. Kien għalhekk illi proprju ftit tal-ġimgħat ilu ffirmajna ftehim storiku mal-MUMN illi ikopri l-wiebel, ikopri l-infermiera, kif ukoll mbagħad ftehim ieħor li jkopri l-ECG technicians, offrejnilhom kundizzjonijiet u żidiet bla preċedent.